Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-Awtorità tal-Artijiet u l-Kunsill Lokali ta' Birzebbuġa iffirmaw ftehim li permezz tiegħu se tkun qed tgħaddi art fil-qalba ta' Birzebbuġa biswit l-iskola biex jinbena ċentru ċiviku. Għal dan l-iffirmar kien hemm preżenti il-Ministru għall-Artijiet u għall-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzu Azzopardi u qal li b'dan il-proġett se tkawdi il-komunità kollha ta' Birzebbuġa. Dawn huma żewġ faċilitajiet illi jagħtu servizzi aqwa lil min jirrisjedi f'din il-lokalità kif ukoll inkomplu nagħtu aktar faċilitajiet biex il-Kunsill Lokali ikun jista' jagħti servizzi mill-aqwa. Huwa ftehim importanti illi wara jħirdu jsegwu numru ta' inizjattivi biex bekk dan il-proġett li ilu maħsub jibda jsir realtà. Is-sindku ta' din il-lokalità Scott Camilleri laqgħa dan l-iżvilupp għal ġid tal-komunità. Dan il-ftehim huwa l-ewwel pass sabiex il-lokalità ta' Birzebbuġa jkollha ċentru ċiviku li jinkludi fih berġ ħas-saħħa kif ukoll librija pubblika u moderna. Dawn is-servizzi sal-lum il-ġurnata għadhom nieqsa fil-lokalità tagħna u bekk dan il-ftehim ħankunu qegħdin għaddejjin b'ħidma biex ikunu qegħdin jidħlu fis-seħħ fis-snin li ġejjin ukoll.